Ġie deċiż li l-proċess għall-bini tal-isptar prefabricated se jkompli xorta wara li l-investigazzjoni dwar l-applikazzjonijiet jidher li ma sabet l-ebda evidenza ta' prattiċi ħżiena. Din l-investigazzjoni saret minn bord li ħoloq il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn wara allegazzjonijiet li kienu saru fil-Parlament. Il-proċedura kienet twaqfet il-ġimgħa li għaddiet meta d-deputat Jason Azzopardi ddikjara li ġimagħtejn qabel ħarġet is-sejħa pubblika kumpanija bl-isem ta' Tech Limited kienet ikkuntattjat lil ditta Ġermaniża Roder għal kwotazzjoni biex tibni l-isptar. Il-Gvern iżda kien infurmat li l-kumpanija Roder ċaħdet dan kollu tant li m'għamlet l-ebda offerta għal proġett biex jinbena l-isptar viċin Mother Day. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn li kien tilef it-telliqa kontra qabela kien ordna lil bord li jiddeċiedi min se jibni dan l-isptar biex jissospendi l-ħidma sakemm issir investigazzjoni dwar dawn l-allegazzjonijiet. Net News u informat li fl-aħħar jiem waqt laqgħa tal-Kabinett kien hemm argument jaħraq bejn qabela u Fearn rigward dan l-isptar fejn il-Ministru tas-Saħħa saħansitra telaq il-barra mill-laqgħa. Kien biss wara li kkalmaw is-sitwazzjoni numru ta' Ministri u Segretarji Parlamentari li Fearn daħal lura għall-laqgħa. Sorsi li tkellmu ma' dan is-sit qalulna li appena daħal lura Fearn u ddikjara mal-Prim Ministru li hu m'għandux x'jaqsam ma' din it-taħwida fit-tender tal-isptar prefabricated, però skont sorsi li tkellmu ma' Net News, id-deputat Prim Ministru allega li membru ieħor tal-Kabinett kellu x'jaqsam. Madankollu, Fearn irrid li jgħid lil Labela minu dan il-persuna b'mod personali u mhux waqt il-laqgħa nnifisha. Issa kelliema għall-Ministeru tas-Saħħa qed jgħidu li ma nstabet ebda influwenza politika dwar il-proġett tal-isptar prefabricated. Dawn is-swali bis-sodot fil-containers se jkollhom jinbnew minħabba li l-Gvern ma jistax jutilizza l-isptar San Luqa.